Malta kisbet deroga li se tagħti għajnuna diretta lill-bdiewa. Dan kien ikkonfermat f'laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri għall-Agrikoltura li saret f'Lussemburgu li għaliha attenda l-Ministru Anton Refalo. Hawnhekk saru diskussjonijiet dwar 3 miljun euro f'appoġġ akkoppjat volontarju li se jgħin il-Gvern jilħaq il-miri tal-istrateġija tal-Farm to Fork, strateġija li taħdem għal provvista iqsar u sikurtà akbar fis-settur. Il-Ministri aċċettaw ukoll il-ftehim provizorju dwar l-elementi ewlenin ta' riforma tal-politika agrikola komuni li ntlaħaq mal-Parlament Ewropew. Il-pakkett il-ġdid għandu jkun strumentali biex jgħin lill-bdiewa Ewropej jiffaċċjaw l-isfidi li ħabtu wiċċhom magħhom matul is-snin u jgħinhom ikomplu jipprovdu s-sigurtà tal-ikel. Malta assigurat ukoll li d-definizzjoni taż-żoni rurali tkun determinata minn istati membri fil-pjan strateġiku. Bekk ikun żgurat li ż-żoni rurali ta' Malta jkomplu jibbenefikaw mill-fondi għall-iżvilupp rurali u jindirizzaw ir-realtajiet territorjali tagħhom. Assigurajna wkoll li d-definizzjoni ta' żoni rurali tkopri lill-Għawdex kollu u diversi lokalitajiet Malta sabiex jibqgħu intitolati li jgawdu mill-fondi tal-iżvilupp rurali. Akkwistajna wkoll il-flessibilità li nibbenefikaw minn mekkaniżmu li fejn il-miżuri ambjentali li nagħmlu fit-tieni pilastru jikkompensaw għal miżuri tal-ekoskemi li jsiru fl-ewwel pilastru. Fl-istess ħin, il-Kunsill adotta żieda ta' kważi 1500 tunnellata fl-allokazzjoni tal-ammont massimu ta' ton li jista' jidħol fl-irsiset Maltin fl-istaġun ta' din is-sena. Din kienet deċiżjoni li l-Gvern Malti nnegozja b'suċċess fix-xhur li għaddew.